ħanaqlalkom silta mill-ktib ta' Liljana Riżjott li propju jataw fidejja u jismu Il-kewba debija u stejjer oħra. Jekk daw it-tip ta' kodba jkunu vera sbieħa xtejt pereżempju wara għandi 10 minuti ħanaqra storja u nieqaf sem. U l-għada nerġa' mmur għal storja oħra, storja differenti. Allura jkunu jagħmlu vera sens ħalli anke ma toqgħodx tiftakar xi tkun qrajt il-jum ta' qabel. Illum insomma naqralkom din is-silta li jisimha Il-kerubin imqarqaċ. Araw toġobkomx, jekk toġobkom inħalli fidejkom biex tkomplu għandhom, jiena nkompli wkoll. Iż-żmien twil ilu fil-pjanura ferm il-bogħod mill-univers, il-ħallieq sit l-univers u l-ħlejja kollha ta' taħtu kienu jinsabu ferm inkwetati. Il-pjanura tal-ħallieq kienet sabiħa immens, siġar kbar iħaddru ma' kull imkien, fjuri minn kull lewn, qis u għamla, ifewħu kull imkien birwejjaħ fini jvarjaw minn ġiżimin għal ġilju, ronfol, wart, xniexel tal-fidda imsenslin fl-arja iżejnu l-atmosfera u daq ħelu tal-arpi u l-kitarri u l-mandolini. Kien il-ħallieq innifsu li ddiżinja din il-pjanura u semmija ġenna. Imbagħad tant oġbitu li ma xtaqx li jgawdi waħdu u ddeċida li joħloq dinja biex fuqha jibni il-ġenna pariġġa biex tkun fl-art. Ħalaq id-dawl u dlam, in-nar u l-ilma, l-ibħra u l-oċeani, ix-xemx, ix-xita, ir-rieħ. Ħalaq ukoll l-annimali, l-insetti żgħar, l-asafar, il-ħut, it-tigri, l-iljufanti, l-iljuni. U fl-aħħar ħalaq lill-bniedem. Rid li l-bniedem ikun bħalu u ffurmah fis-sura tiegħu. Ħalaq raġel, ħalaq mara, nefaħ fuqhom, tuhom in-nifs, tuhom il-ħajja. Issa tajjeb ngħidu li qabel ħalaq dan kollu sit l-univers ħalaq kwantità ta' anġli, mijiet u eluf minnhom. Kellu qtajja ta' anġli ħoxnin, qtajja ta' anġli rqaq, somor u bjondi, twal u qosra, kbar u żgħar u anġli ċkejknin li sejħilhom kerubini. Barra li minnhom infushom l-anġli kienu jżejnu l-ġenna, il-ħallieq lil dawn kollha kellu biċċa xogħol x'jagħtihom x'jagħmlu. Meta lestihom, talabhom jinġabru f'daqqa, bit-twal fuq wara u l-qosra fuq quddiem biex ikun jista' jarhom kollha. Il-qtajja kollha tal-anġli eluf u eluf minnhom inġabru kollha fuq taraġġ ta' sħab li jagħti għall-ġenna, qrib il-grada kbira tad-deheb li minnha jgħaddi kulħadd. Hemmhekk il-koll stennew il-kmand tal-ħallieq tagħhom. Fost il-kerubini kollha kien hemm wieħed anġlu ċkejken, xaru lewn id-deheb imkebbeb f'nokli li jekk tpoġġi subajk fuqhom tħosshom jimmollaw. Kellu ġilda ċara lewn lavorju, bwardiet ħomor bħal ħaddejħ, xuftejħ roża u parajnejn blu skuri. Flok par ġwienaħ però, dan kellu 2. Żewġ pari, par fuq, l-ieħor fuq il-lemin u par ieħor fuq ix-xelluk. Ma kienx hemm ħliefu b'din l-għamla, kien jispikka fosthom il-koll u mhux darba jew 2 li l-anġli l-oħra kienu jħokku għajnejhom għax kienu jaħsbu li qed jaraw doppju. Oħrajn anke tkerħu u ġieli kien hemm min beża minnu wkoll. Billi kien għadu ċkejknen jekk tqablu ma' tifel jew tifla bħalna konta dawk is-sentejn, kien ilu ftit li telaq jimxi, iżda l-ġwienaħ għalkemm tar-rix kien iħosshom itaqluh fuq daru u ħafna drabi kien jitfixkel f'saqajh. Drabi oħra minflok jimxi u mingħajr mariet kien jibda jinqata' mill-art u jtir u mbagħad jieħu tiżbita għax kien għadu ma tallimx kif jikkontrolla l-erba' ġwienaħ. Kerubini ta' paru bdew idumu ftit ukoll biex jidraw jikkontrollaw par, aħseb wara u miskin li minflok par kellu 2. Kosda l-anġlu, żewġ pari ġwienaħ, par fuq il-lemin u par fuq ix-xelluk.
min jaf x'ħajsir minnu, min jaf x'ħajġri minnu, jiena ħankompli naqra ħanara ftit.